Merhaba, għal episodju ieħor ta' leħnek, illum edin hawnhekk ma' guest illi jilkom issaqsu għalih edin hawnhekk ma' ħadd iżjed ħlief Peppi Azzopardi. Grazzi ħafna talli lqajt l-istedina tagħna. Grazzi tal-istedina. Peppi, jiena l-ewwel ħaġa li staqt insaqsik illum edin hawnhekk l-università, xtaqt insaqsik ftit fuq l-attiviżmu. Naf illi b'żożitek kont attivist, kont għandek ħafna stejjer illi smajna bihom, però xtaqt insaqsik għalik xi tfisser li tkun attivist. Għalli dik aħna meta konna żgħar, meta konna żgħażagħ, kellna grupp jismu tan-numri. U konna noħorġu fit-toroq u nipprotestaw fuq l-affarijiet li dak iż-żmien kienu jiġru. Pereżempju, waħda minnhom kienet li dak iż-żmien kien hawn tortura. Kull min ikun arrestat, il-pulizija dak iż-żmien kienet issawtu, dibellalu, kien sitwazzjoni fejn min tista' temminaw iż-żgħażagħ se jgħidu dib is-serjetà, il-kummissarju tal-pulizija ta' dak iż-żmien qatel persuna li kien arrestat. Tista' timmaġinadi waqt li kien arrestat fil-fatt huma tinsabħati u weħel il-ħabs wara li nbidel il-gvern, għax dak iż-żmien kien qishom ma ġara xejn. Tajjeb, u mhux talli miet, talli qabdu tefoħ fil-wiet ta' ħall-qormi biex ta' par sida ħarbilhom qalu u nsabuhem taħt. U pereżempju waħda mill-affett li konna nagħmlu aħna ninsistu li ssir inkjesta ħana raw eżatt x'ġara minn dal-raġel u niftakar konna morna ġol wiet mijiet ta' żgħażagħ dak iż-żmien, konna billej ikaħħalna plakka hawn instab Nardu De Bono li l-aħħa li derħaj kien fid-depow tal-pulizija. U morna nikxu għadi bit-ċeremonja kollha we lajna xeba wara ġifieri. Għallim żminijiet qed ngħidu dan. Tmeninijiet. Lajna xeba. Kull darba li konna noħorġu konna naqalgħu xeba, konna darba b'eżempju x'għandir qatt ma rid imqar jintervistana hemm xi ħaġa, imma darba morna fi programm live jismu kien jismu Bonġu Malta dak iż-żmien, tajjeb. U morna dorna mija u konna minna rehersi, konna mija biss, għax ma ridx ħafna nies dikinhar, konna mija biss. U dorna mija u hekk għax kien ikun hemm min nies hekk fi triq live u kif eżatt rajtna live, kelli suffara, saffarta u kulħadd ħarġ il-post ħriġna nier, ġifieri, aħna rridu x'għandir ħieles u daw bdew jippruvaw jaqtaw u daw għamilna xi 30 sekonda onier, imma wara l-intefa l-istess xeba, kien hawn qed għaddew minn fuq saħeb il-karozza kisru lu saqajh. Tibżat mur l-isptar għax ma tafx jagħmlu lek hemm, nittal biża hekk kienet l-istorja. Minn fejn kienet ġejja dil-oppressjoni m'għaliex kienu joppressaw daqshekk. Gvern illi kien ġifieri gvern li kien jaqkes id-demokrazija, ma kenniex demokrazija, ma kenniex libertà tal-espressjoni, qed ngħidlek konna noħorġu nipprotestaw kieku kif darba ħallewna mingħajr ma tawna xeba, mingħajr ma tefgħulna l-gas ta' dmugħ, mingħajr ma ġraw warajna. Jiġifieri, issa dak kollu għax konna noħorġu nitkellmu fuq affarijiet li kienu jiġru dak iż-żmien kif bqajna nagħmlu wara li nbidel il-gvern, għalli għan nipprotestaw xorta waħda, għax hekk għandek tagħmel, inti m'għandekx tagħmel xi ħaġa x'hemm gvern jew gvern ieħor, għandek tagħmilha għax temmen jiġifieri jiena weħilt il-ħabs taħt gvern nazzjonalista. Għax mort nipprotesta biex ma jfottux l-ambjent. Għadnilhom quddiem it-tractors u ma ħalejnihomx jitlu arrestawna, eċetera, eċetera. Fi żmien in-nazzjonalisti, pereżempju, kienu dak iż-żmien jagħtu l-bajjiet għaw concessions kienu jgħidulhom u jaqbdu l-baħar tan-nies sewwa u jħalluhom u jgħidu dak tat-turisti. Tat-turisti. Aħna ma nistgħux nitlu. Konna mmorru naqbżulhom, nqaċċtu l-fens li kienu jagħmlu, noqbżulhom ġol baħar u konna nomu hemm biex nuru lill-baħar. Sorry, tagħmlu ta' ħadd. Huwa ta' kulħadd, jiġifieri mhux ta' ħadd ta' kulħadd. U kienu jiġu jarrestawna, again, jiġifieri. Imma almenu f'dak iż-żmien kienu jarrestawna kif kan kellhom jagħmlu, però allura kienu jsawtuna, u l-qasma ta' borru fid-depo, jiena arrestawni, sawtuni, tafawni ġoċella, għas kont nintara meta ħriġ bil-ħmiex bin-nemus li kien. Għamint kawża kostituzzjonali lill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien u lill-Kummissarju li ordna l-arrest tiegħi u nstabu ħatja daw li trattawni arrestawni għal xejn u trattawni b'mod inuman u degradanti. Appellaw u tilfu anke l-appell, jiġifieri. I'm very proud illi. Issa pereżempju dal-aħħar hawn kombinazzjoni hawn, ġew tleġġimatin, kulħadd jgħid għax li mwejjed hemm barra. U jiena ċittadin minn barra, forsi għax popolari, jiena ddeċidejt illi
immur fuq dawn l-imwejjed, noqob bil-qiegħda, u meta jiġi biex itini li kell jew jofru ngħidlu, sorry ta', se jkun hemm min jgħidlek okej, okej, kien hemm min jgħidlek, le, sorry, hawnhekk qiegħed biex torbna. Ngħidlu il-mejda tiegħek, imma l-art tiegħi. Min se niċċaqlaq minnha. Taf kemm kelli nies jibatu l-ritratti li qed jagħmlu hekk, u nieħu l-opportunità biex inħeġġiġhom jagħmlu hekk. Aħna rridu nkunu attivi, immorru hemm barra u ma naċċettawx. U minnu ġidi hemm soluzzjoni. Għax inti tista' tikteb biċċetta tabella daqsiex. Aw, 30 mejda u daqshekk, full stop. Jew jagħmlu lines, madna fiha xi erf di. Naħseb m'hawnx biżejjed dixxipplina. Ma jridux, ma jridux, għax jitkellmu l-voti f'dal pajjiż u dik l-isfortuna jitkellmu l-voti. Mhux kont qed nara klip, kombinazzjoni tal-ex-Prim Ministru Joseph Muscat. Fejn maqdar il-fatt li dak iż-żmien dak fit 2009 kien, jekk ikollok siġġu barra. Għax jiġu u jtuk multa u dawn l-affarijiet u beda jmaqdar illi fis-sens dak iż-żmien kienu jaqbdu ma' xejn. Issa l-hom il-ġurnata din naraw sitwazzjoni fejn, eżempju, naraw il-bajjiet ta' Kemuna, pereżempju, mifqgħu għajn dek ċerżu hekk. Ekku l-graffitti li qed jagħmlu biċċa xogħol vera tajba. Ħafna ħafna. U nħeġġeġ in-nies biex jissapportjaw dawn l-attivitajiet li jsiru mill-graffitti jiena dak iż-żmien. Meta kont sejr ukoll kont parti mill-graffitti. Mbagħad ngħidlek il-verità ma tantx bqajt minħabba li huma favur l-abort. L-unika ħaġa li ma naqbilx magħhom, imma ma jimportax xorta nirrispettom u xorta nemmen li jagħmlu ħafna ġid. Però kif qed Joseph Muscat dak iż-żmien kellu raġun jgħid sewwa min jiftaħ tieqa titmur u tgħidu biex jalaq. Mbagħad ikun hemm min jibni lukanda u dak all right, iħallas multa u nħallu ħaddej. He was right. Imma mbagħad meta sar Prim Ministru ta' ma baqgħux jgħid l-istess ħaġa. Ma baqgħux jgħid l-istess, mbagħad sar parti mis-sistema li ħoloq hu stess kapitalista Joseph Muscat u negozjanti u hekk għax kienu jintarfu minn xulxin u minn Partit Soċjalista kif naħseb jaqbel miegħi kulħadd sar Partit Kapitalista. U jiena għalhekk li hemm ngħid, jiena Laborist u għalhekk ma nivvutax Labour. Xtaqt insaqsik fuq żmienek f'Xarabank, aħna ovvjament iż-żgħażagħ nitkellem għalija dak iż-żmien. Kull nhar ta' ġimgħa fil-għaxija konna nintefgħu bil-qiegħda fuq is-sifon u naraw il-programm tiegħek. Għala taħseb li Xarabank kien daqshekk ta' suċċess fost in-nies, għalfejn taħsbu li kellkom ratings daqshekk qawwijin? Ħanajlek l-iktar ħaġa importanti li kellu Xarabank għallim ili d-dirett il-head tal-PBS ta' żmien ftit ilu mhux ħażin. Konna qed nagħmlu programm aħna aħna jew m'aħniex li kien l-ewwel programm satiri. Rajt ftit clips fuq. Biżmien it-tmeninijiet. Biżmien it-tmeninijiet, eżatt. U insomma, u niftakar konna jienu Vince ktibna s-song aħna aħna jew m'aħniex u jiena daħħalt il-kelma ċuċ. U insomma tlu ħan saqsu lil Dalis sur insomma il-ħeda tlu ħjar imur nsaqsu għax dak iż-żmien qed nitkellmu sa 33 senilu. U morna insomma ġi Vince bil-kitarra daqqejnielu għalna tagħmlu wixta, għalna biex ta' xaqa daħħalta fir-refrejn il-kelma ċuċ. Tinsiex qed nitkellmu dak iż-żmien, mhux illum. U fil-fatt għalina tagħmlu wiex. U aħna ħirġin da il-ħed għajjet li ħankellmek waħda. U jien bin sħareġ barra minn dwar tek għatlu għajdli. Sur spiteri, ben spiteri għalli għaffillu. Għalli darbu għala s-saqsini xaqbatu għamela. U minn dikinar jien ma saqsejt għat l-ħatt. U dak huwa l-ewwel parir tiegħi. Jekk inti temmen f'xi ħaġa, saqsi l-ħadd tagħmilha u kun accountable. Ġifek x'għad tisaqsik għaliex, kif iddak ħallejtu, kif iddak ma titkun accountable, trid tkun fair u accountable. U jien minn dik u jien naħseb dak kien l-ikbar suċċess ta' Xarabank li ma konna nsaqsu l-ħadd u ma kien jindaħlilna ħadd. Meta pruvaw jindaħlulna, ħadtek eżempju, għalulna kienu ġġieldu ma' John Bandi, dak kien il-ħed, u mbagħad insomma kellhom xi jgħidu u sa nafu fil-kawża li kellu raġun John Bandi. John Bandi kienu għalunna batunna ma nistidnux, ma nistidnux. Tiġi xmen, għaliex, għax hekk ma nistid. Xiġi fi jien għandhom ma nobdix affarijiet li huma ġusti. U għabdaħ, u l-unika programm. F'Malta l-istidnu l-John Bandi. Tista' timmaġina l-għada u l-pidada. Għalunna, maħna nsistejna dan, għaluli biex ma nistidinx il-Simon Busutti. Għaliex, għattilhom ibatu li karta, ibatu li jmejdu li għalfejn. Però biex kun taf hekk ir-raġuni mhix vera, jien se nġemper Simon Busutti, lui naġġi nagħmel press konferenzaw. Illum l-isfortuna li n-nies jobdu
Dik il-problema, in-nies jobdu. In-nies jgħidulhom li dak tistidnux, li dak stidnu, dak il-programm tagħmlux u jobdu. Allura mhux ovvja li jkollna sistema antidemokratika ta' x'inhu x'għandi. Qed tifhem x'e issa kien tistid inti u qattajt li dik tgħidix. U dik tgħidlek tixmur titmejjer sieħbi. Nixtieq nitkellem fuq il-medja iżjed tard, però qabel ma nibdew fuq il-medja x'taq tinsaqsik ħafna jgħidu. Ħafna dispjaċihom li waqaf xara bank, ħafna ġifieri jgħidu kienet l-unika ħaġa onesta li kellna fuq il-PBS dak iż-żmien. U ħafna ġabu l-argumenti li jismax ma jsirx online xara bank. Għala ma jsirx online xara bank. Ħanajlek, biex inkun onest, għaddi forsi ta' tistama stramba. Jiena nirringrazzja lill-Prim Ministru jew ma nafx naħseb kellu xi jaqsam insomma, illi neħħeħ xara bank, ovvja għamilha mhux. Mhux għalija, għamilha biex jalqaħal in-nies, tinsiex li xara bank l-unika programm li kienu għadu s'issa li inti tista' tmur mingħajr ma tkun mistieden. Dika vera importanti nifhmuha. Jiġifieri mhux jien nistiedilhom in-nies, in-nies jiġu u jekk jien m'għandix pjaċir bih jew biha jiġi xorta u jisaqsi li jrid. So dik kienet importanti ħafna. U nemmen li dik ridu jgħalqu ħal in-nies imma. U fil-fatt jiġifieri kontatt mill-ewwel jekk qed tipprova talaq li ħalqi. Insija għax tgur mussena laħalq fil-fatt mussena laħalq u mussena ma laqtux. Issa għaliex jiena at the end of the day personali li in a way għamlu li pjaċir. Jien kont għajjejt nagħmel xara bank, mhux xajta tagħmel 23 sena għaddej ġimgħa wara ġimgħa. Dejjem jinqala xi ħaġa u tibdel il-programm u dejjem tittivvinta u dejjem tittibqa hemm u dejjem titjieb u dejjem tittinbidel inkella tistaġna rridu nibqgħu dejjem l-ewwel. Taf kif mhux xajta kienet stress kbira. U allura kont diġà qed nieħu ħsieb li nitrenja lil Mark Lawrence żammit illum wieħed mill-iktar nies prominenti fit-Times jagħmlu biċċa xogħol tajba Times u magħhom u. U kont qed nitrenja, fil-fatt l-aħħar sensiela iktar preżenta programmi hu milli jien, għax jien kont qed ngħidu jien qed noqgħod wara l-kamera u inti issa inta faq quddiemha. Allura speċi meta anyway jien lili as such, fint, imma ħasra oġi fil bar kellu potenzjal li da xara bank ikompli jibdlu u jagħmlu kif jaf jagħmelu u kien ikun differenti, iktar żagħżugħ, iktar aħjar fl-opinjoni tiegħi. Imma sfortunatament neħħew. Il-problema jien li ngħidli ma ġiex replaced. Min il-replace jaħi xa? Kont għan saqsik fuq di, għax jena ħassajt illi ħallaw void kbir. Jena kontat, tas jaħasra importanti li jiġi replace. Li kunem program fejn mux jajdu l-om xli diskutu. Mux jissir xa ħaġa, tajjeb, jissir juħroċ tal-vitals. U l-program jiddiskutu laffajt l-ħara kolla barra il-vitals, għax ma nafx għalix. Ma titkun, għax inti jekk qed tagħmel program li tidhom jaraw in-nies, titkun kurrenti. Ġifieri inti taħt immaġina, konna vera di, konna semlu program fuq il-satira naħseb jew xi ħaġek u sfortunatament joqtlu l-Defni Caruana Galizja. Se timmaġina għandna nibqgħu dejjem bil-programm. Di bisser. Le, mhux użgulli le. Jekk inti tobdi, jaf jgħidulek tagħmlux tal-programm. Mela hu mur nagħmel fuq is-satira. Għadhom kif qatlu ġurnalista li kienet qed tikxifhom illum sirna nafu. Mhux hekk. Jiena. Palmet, jien ħassejt illi ħallew void kbir u llum il-ġurnata tal-programmi li naraw forsi fuq il-PBS u anke fuq stazzjonijiet oħrajn, imma partikolarment il-PBS. M'hemmx dik il-liberta ta' diskussjoni illi kellu xara bank. Biex ma ngħid il-verità, biex ngħidha xi ma nidher. Popolin jipprova xi kultant, jiġifieri u jiena dak kwintin narah bniedem bilanċjat qed ngħidlek għax meta kien jagħmel programmi oħra fi żmien l-elezzjoni. Lejliet kien jagħmel programmi vera kien bilanċjat jaf x'inhu jagħmel ma kellux għalkemm hu Labour, imma ma kienx idaħħal dik fil-kredu. Mhux neutrali, neutrali ma hu ħadd. Neutrali qegħdin fiċ-ċimiterju fil-fatt. Imma bilanċjat fair dik il-kelma li nuża. U jkun xultant jittanta però mhuwiex kurrenti biżejjed popolin u ma jistgħux imorruni jien nixtieq imur ġo popolin. Ma bissej stidinni, għaliex ma jistidinnix? Stidinni biss fuq affarijiet li m'għandhomx jaqsmu għall-politika. Tajjeb, għaliex, mhux ovvja għaliex. Għax opinjonat? Mhux ovvja għaliex, għax naħseb hemmx ħadd qed jgħidlu tistidnux. Dik il-verità. U l-għar, mhux għax qed jgħidlek għax tobdi. Imma f'ċertu sens qed ngħidha ġifieri, dak kuntin jipprova, ġifieri, jipprova jkollu programmi li għalmenu b'xi mod qed jiddiskutu għalmenu. Meta
inħarsu lejn il-PBS illum il-ġurnata. Emmin jgħid, u infatti naħseb kulħadd jista' jaqbel li hemm element ta' ċensura fil-PBS. Per eżempju, inħarsu lejn kandidati ta' tielet partiti, għalfejn ma jġibux il-kandidati ta' tielet partiti. Anke lejn fil-konfront tal-Oppożizzjoni. L-Oppożizzjoni mhuwiex kaver dillum il-ġurnata. Assolutament, jiġifieri. X'riformi taħseb missu jkun hemm fix-xandir tal-istat? Mela, l-ewwel qed il-xandir ma jibqax tal-istat. X'jiġifieri jkun tal-istat? Xaf, anzi l-ċandir għandu jkun hemm. L-iktar biex ikun qassa tal-istat, għalhekk qiegħed hemm ix-xandir nazzjonali li kollha kemm aħna inħallsu għandhom budget ta' miljuni, tajjeb qegħdin hemm biex jintużaw ħalli jkunu qassa tal-istat. Jiġifieri il-ċandir irid riforma u jkun żbilanċjat. Żbilanċjat imma kontra l-gvern. Tgħidli inti bis-serjetà mela. Min hemm fil-gvern araw l-istazzjonijiet BBC, Rai, x'ikunu jkunu żbilanċjati kontra min hemm fil-poter għaliex. Għax huma n-nies fil-poter illi inti liktar li tista' tikkritika mhux qed ngħid. Iġbieħ qed tagħmel is-satira, 70% għandha tkun fuq il-gvern u 30% l-oħra għandha tkun fuq l-Oppożizzjoni, mela ovvja. Imma mhux għaw Malta żbilanċjat bil-maqlub, għaw Malta proprjetà tal-istat fil-veru sens tal-kelma jiena darbat illi l-iskeda issir ġo Kastilja, ħadd għadhom Merini. L-iskeda ta' mhux l-aħbarijiet biss, l-iskeda issir ġo Kastilja. Nistieden li xaħat Merini. Imma x'alternattiva taħseb illi jkun ġifieri dipendenti illi jkun hemm ovvjament ikun hemm lajnuna tal-gvern għaw tal-istat, imma ma jkunx tal-istat, jiġri jmexxuh anke l-bord u hekk ikunu nies minn x'ismu differenti. Bħal-BBC qed ngħidu. Jiġifieri inti jkollok, jiġifieri l-BBC. Meta kien hemm l-istorja ta' Boris Johnson, pereżempju, nata fux ġabel da kien qed jgħid in-nies joqogħdu ġewwa fil-COVID u kien qed jagħmel il-parties. X'għamlu l-BBC? X'għamlu għadu jgħidu jraquh, għadu jipprovaw jikkaverjaw, x'għamlu marru fit-toroq u bdew ifittxu n-nies jgħidu jiena l-lommi ma rajtix tmut. U l-Prim Ministru kien qiegħed jagħmel parti. Id-deputati kollha jidra kun taw sejjer jew tagħhom jew ta' ħadd ieħor kien hemm wieħed qal jiena it-tifla tiegħi anorexik kienet qed tmut ma ħallewniex nara u mietet. U dal-Prim Ministru kien qed jagħmel parti. X'ġara? Telaq Boris Johnson. Bis-saħħa tal-BBC, bis-saħħa ta' Sky News, bis-saħħa tal-istazzjonijiet li jagħmlu pressjoni. Hawn Malta. Kieku għandna xandir mhux ilu li telaq dal-gvern bl-affarijiet li ġraw, imma u dik għax għandna nqogħdu nkritikaw l-Oppożizzjoni. U tista' tikkritikaw hemm affarijiet li jistgħu jagħmlu aħjar, però waħda mill-affarijiet li għandhom l-Oppożizzjoni li jagħmlu ħafna affarijiet. U ma jiġux kaver de, ma jiġux irrapportat, jgħidu pjan x'inhu jagħmel. Għajmi x'inhu jagħmel? Il-kas ta' Ġan-Pol Sofija, kieku ma kienx il-PN, u dik il-mara ġifieri li huwa xedda għamlet ir-rivoluzzjoni, ma kieku ma kienx il-PN li mar fil-Parlament, li kien hemm deputat jew deputata jew aktar illi ffilmjaw kontra l-liġi għedi, imma sew għamlu, kisru l-liġi għaliex kif jgħid Oliver Friġġieri, liġi inġusta iksira. L-obbligu tiegħek mhux li tobdiha li tiksira. U ffilmjaw u rajnihom hemmhekk jgħidu mbagħad joħorġu barra, jibdew waqfu l-karozzi tal-Ministri wara t-tifel tiegħi qed tibgħu. Dik kienet li bidlet kollox. Mhux naqblu li bidlet kollox. Min kien għamilha mhux il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista fuq il-kontijiet tad-dawlu l-ilma li kienu qed jitnejku bina ta' vera ġifieri, kif kienu qed jibgħatu. Illum qed itu narrifan. Min? Mis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. L-abort. Issa taqbel jew ma taqbilx imma l-abort kien ħaġa li ta' parsi se jdaħħal liġi all right, imma kienet se ddaħħal l-abort f'Malta open for all jiġifieri, min kien li ġielet. L-aqdiet naturalment, imma wkoll il-Partit Nazzjonalista fil-Parlament. Iġi meta ngħidu li mhuwet jagħmel xejn, il-verità mhux li mhuwet jagħmel xejn, ħafna drabi mhux qed jiġi covered. Taħseb li għandhom lack of credit jiġifieri il-Partit Nazzjonalista, taħseb in-nies jgħidu din li l-Partit Nazzjonalista ma jagħmel xejn, għax ma jiġux kavert fil-medja. Parti midna, parti oħra li għandu bżon li kollom PR aħjar, ġifir mux għetnajt li il-PN mandu x-jirranġa, imma... X-taħseb li jista jirranġa il-PN? Per eżempju li jikomunika aħjar, li jikomunika aħjar li... Għek si saqsini x-għandu x-jirranġa, jgħal jimur għant il-nies iktar. Li kum man nies, ġifir jina li jgħak jeku... Jekk ikun man nies, kif qed jidher mid-dehra minn kif qed nisma' li qed ikun aktar man nies ġodjar tan-nies. Jien naħseb li l-Partit Nazzjonalista għandu ċans
anka jirbaħ l-elezzjoni, jekk jimur u jkun man-nies. Mellux kont qed nara l-aħħar survey li ħarġu Times. U fid-demografika taż-żgħażagħ l-ewwel nies hemm iżjed minn 65% jew ma jafux se jvotaw jew se jastjenu jew tielet partit. 10.2% se jvotaw il-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri jien li nara forsi ftit problema hija iż-żgħażagħ mhu joqtu hemm xejn. Infatti jien nota pereżempju l-użu tagħhom tas-social media, TikTok, l-Instagram, il-mod ta' kif aħna iż-żgħażagħ nikkomunikaw. Ebda preżenza il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista jista' jkun aħjar ta' jiġifieri wkoll imma nara ċerti affarijiet li jagħmel hekk. Tensiex il-Partit Laburista għandu l-flus. Iva, dik ukoll. Ukoll, għax jiġifieri juża l-flus tal-gvern naturalment biex jiġib jiġifieri u jisponsorja u jagħmlu taf kif. Ġifieri li ħassra hi ġifieri f'dal-pajjiż li għadna partiti li m'għandhomx finanzjament ta' partiti. Fl-Ewropa kol, il-partiti. It-tnejn li huma għamlu ħafna ġid, jagħmlu ħafna ġid issa taqbel jew ma taqbilx in total għamlu ħafna ġid. Kif daw irdu jgħixu bl-arja? Bl-arja, kull aqda Malta, il-gvern jgħina, bellum fek mhux biljuni. U hekk għandha tkun biex ikollna daw l-aqdiet li qed jaħdmu u jgħinu lin-nies. Il-partiti l-iktar organu li jgħin lin-nies kif ma tisponsorjax? Kif ma tagħtihx? Per eżempju, għadam il-sistemi tista' tkun illi kull vot jissarraf ċertu ammont ta' euros fis-sena. Biex anke l-partiti żgħar jekk ikunu ġabu 10,000 jibdew jieħdu il-flus ta' kull vot li jkunu ġabu. U bil-mod il-mod jibdew jikbru ukoll. Għaliex le? Allura imma fil-verità uħut li jiġri huwa li l-partit fil-gvern. Di anke għamluha nazzjonalisti, ġifieri m'għamluhiex laqqas biex inkunu ċari. Ma nafx għalfej, ikunu komdi daw, ma nafx għalfej. Issa għandha tiġri, għandha ssir malaj kemm jista' jkun. U anke deputati, għax iridu deputati fil-parlament. Deputat ġifieri, imur għaċ-ċiċri, tax pagi għandhom daw int. Pagi tad-daħ, ġifieri. Deputati, jagħti ħajtu għal da. Mbagħad pagi. M'għandhom l-ebda backup. X'jiġifieri da m'għandux kull deputati kollu persuna oħra anke inti ġejt għalija hawn. Tajna biġejna, għandek studenti oħra jgħinuk, nirringrazzjuhom għax qed jagħmlu biċċa xogħol tajba. Hekk inti ġifieri, aħseb ara mhux għax deputat qed jara daw il-liġijiet, koma taf tbiddel il-liġi kollha. Ġifieri m'għandux xi ħadd jagħmilu riċerka, m'għandux xi ħadd jassistih, m'għandux ikollu offiċċju mikri mill-gvern u mħallas mill-gvern. Għamilhom daw l-affajt u tara kemm ikun hemm nies żgħażagħ bħalek li mbagħad jitħajlu. Għamlu full time, għamlu bażlek trid full time. Imma mbagħad paga tajba li nistanejx minnar ma mur naħmel xogħol ieħor. Inti semmejt il-punt tal-finanzjarjament tal-partiti. Issa naraw ħafna l-partiti jonfqu ħafna flus fuq l-istazzjonijiet tagħhom tal-medja, partikolarment fuq il-Wan u fuq il-Net qed ngħid. Tkellimt ma' ħafna politikanti diversi minn kull parti fuq dan l-affarijiet, iżda l-konsensus huwa wieħed illi dawn iż-żewġ stazzjonijiet kemm in-Net u kemm il-Wan qegħdin jagħmlu ħsara lid-demokrazija ta' Malta. Taqbel ma dan il-punt? Assolutament ma naqbilx. Naħseb li huma l-iktar stazzjonijiet demokratiċi anzi, fis-sens illi jiena in-Net naf li huwa propien, naf, a priori, mela se narah b'dik il-mentalità, b'dak il-baggage li jġib miegħu. Il-Wan naf li huwa stazzjon tal-Labour. Mela se narah u nagħmel division by 10 fuq iż-żewġ stazzjonijiet jekk ikunu qalu xi ħaġa pereżempju jew hekk. U mmur niċċekkja għax naf it-TVM imma nippretendi li jkun stazzjon. Jiena n-nazzjonisti jgħidu Super One Two, ma naqbilx. Il-One sewwa jagħmel kif qed jagħmel. It-TVM mhux Super One Two, huwa TVM li qed jitnejjeg bin-nies. Jgħidilhom li oġġettiv. U mhu oġġettiv xejn hija hemm biex jagħti cover, biex jagħti insurance, sewwa bin flusna dejjem, u jikkaverja u jgħin lill-gvern preżenti. Issa, allura xirrid jiġri? Xirrid jiġri? Jgħalqu l-istazzjoni tal-partiti? Le, jiġrebx affajt għan li kif għedna l-ewwel l-istazzjoni ma jibqax tal-istat, l-istazzjoni nazzjonali. U tu, illi jiena nemmen, illi il-gvern m'għandux jissussidja biss programmi fuq TVM, għandu joħroġ sussidji. Jien nista' mmur napplika biex nagħmel programm, inti qed tagħmel dal-programm. Tmur tapplika biex tagħmel programm. Għadek żagħżugħ, frisk, entużjażmat, qed taqla' ħafna affett interessanti, bravu, proset, issa inti dak ix-xogħol qed tagħmel tista' tmur.
kiku la fajtu maħek. U tapplika biex tamel program. U jtuk l-sponsor, il-flus, il-gvern biex tamlu. Laqqas biss li tkun jaf fejn se tamlu. U inti tmur tamlu fuq il-net. Jew tamlu fuq il-wan. Jew tamlu fuq TVM. Fimt? Hemmhekk tibda tara mbagħad li l-istazzjonijiet jibdew isiru wkoll iktar impenjati. Għax imbagħad inti l-importanti li l-programm ikun tajjeb biex jagħtik il-flus dal-bord mamur mill-gvern għandhom ftit għandu jgħidu l-kultura TV imma ftit jiena għalija kull programm li jidher fuq l-istazzjonijiet kollha, inklusi TVM, m'għandhomx ikunu għax it-TVM, għandhom ikunu u mbagħad jien niddiċiedi fejn irid immur nagħmlu. Li kont ħansaqsik fuq l-istazzjonijiet politiċi ġenerali, pereżempju aħna mhux intervistajna l-Simon Busuttil li ġabuna fuq il-wan. O kwota u il-Simon Busuttil il-ġbir ħadduħ barra mill-kuntest u għek. Għawek ma naqbilx miegħek, kif tista' tgħid li veru huma tal-Labour u inti taf li qed tara l-Labour, ma dan mhuwiex misinformation, dan mhux qed jispredjaw qed ixxerdu l-propaganda. Ma dik tiġġiridix billi tagħlaq l-istazzjonijiet, iġġirida bl-edukazzjoni. Il-verità hi li qed għandna l-iskejjel ta' Malta li laqqas għandhom media. Literacy, media, illi jitalmu l-media, mux jitalmu bil-media, dik teżisti, imma li jitalmu l-media, li jitalmu jaqraw il-media, li jitalmu jisaqsu, li jitalmu jarfu bejn fake u news, jitalmu li l-ewwel net xej mu oġġettiv, xej. Ġifieri, nebda ħaġa, għax hemm il-bniedem involut fiha, it-tul prinċipali huwa l-bniedem li mhux oġġettiv. Ġifieri, jiena tajjeb. Jekk jiena għandi eżempju estrem. Jiena pereżempju għal ħares qatt għadhom kif fil-faġrali daħlu li d-dar darba u ħadu li kull magelli li u l-mendi. Ovvjament jekk jiena ġurnalist u ħireġ biex nirrapporta. Unsib serqa. Jiena meta se nikteb il-bajs tiegħi se jkun naturalment hux vera kontra daw il-ħallilin u jekk mill-banda l-oħra t-tifel tiegħi ħares qatt jieħu droga u jmur jisraq u hemm serqa, jien mingħajr ma rrid. Se niprofa niddefend il-fatt illi min ikun drogat sfortunatament biex iħoss il-ħobbit tiegħu imur jisra. Jiġifieri in-nota ma tistax tkun oġġettiv, ma jimpurtax. L-aqwel inkunu nafu li mhux oġġettiv, inkunu kapaċi naqraw li m'hemmx oġġettività u di ma tiġrix hawn Malta, mhux tiċċensur, jiena lija miċċensura, m'għandha tkun imkien, anke ġifieri dal-ħafna li qogħdu jtellgħu in-nies il-qorti għax ikunu għalu hate speech. Jiena di ma naqbilx magħha xi idea nagħti parir anzi, xejn se tellgħu jagħmel. Jien niftakar kien hemm xi ħadd qal nagħti 10,000 euro min joqtol il-Peppi Azzopardi ħareġa. Iba minn xej. Kieku se joqgħod jikteb għajmi, dak kien irrabjab xi ħaġa li qed u kitim. Le l-pulizija batu għalih. U jiena niftakar kellimtu insomma provajt inkellmu, mort il-qorti u ħadd in-naħa ta' dale qal li jrid joqtolni. Unsistejt li ma jħilġ il-ħabs, għax bidej għajdlu bil-ħabs u mhux ħabs, u li ma jħilġ il-multa kbira kienet miskin se tiżbursjah. X'konna se jieħdu billi tfajn il-ħabs il-ba? Ta' x'konna se nagħmlu? Konna se nirrabjaw iktar. U flok ikun qed joqtol li jkun joqtol xi għaxru oħra, għaxru jew kellha kif ma jistax jagħmilha fuq jagħmilha fuq xi kelb. Għax hekk jiġri hija ġifieri jgħidulu transference. Tajjeb? Jien nara ħafna mendaħ. Ħadd x'ġara dik kien il-maġistrat ġew mifsuq. Sallim nomina u qal law Peppi u qed jgħid u di kienet fuq hekk jiena u waħlu 1 euro. 1 euro, 1 euro. Ħudu bidej xulxin u konna qisna ta' tista' tkun int fil-qort. Jiena nara ħafna minn għax qed issemmi dal-punt tajjeb ħafna, jiena nara ħafna minn dawn il-politikanti illi joħorġu dawn l-iskrinġas jgħidu għax dawn qed jattakkawni għax ikunu. Jiena fl-opinjoni tiegħi jekk inti bniedem fil-ħajja pubblika għandek tisterna li jkollok ċertu kommenti kontra jek sar rajt ma jfessiex li dawn il-kommenti huma tajbin, imma jhaf to withstand them. Mhux hekk, mhux hekk. U le ma nieħdu xejn billi, ġieli ma nieħdu xejn billi fil-fatt jiena dal-aħħar naħseb xi senti u nof, se kont rajt TikTok u dik hemm din mara insomma li kellha ħuha li kien terrorist u dak kienu jaqlawla u kienet jiġifieri viġilanti dilma. U kienet iddeċidiet li bad tintaqa' magħhom. U jiena provajt nagħmilha di u f'ċertu mumenti rnexxieli ġifieri għadni sallu. U meta tintaqa' ma' daw ġifieri li joqogħdu jgħajruk, issir tu tinduna li dawn mhumiex xi nies monstri ta' jew nies ħsiena, dawk kienu rrabjati, jaħsbu qed tajt affarijiet li ma tkunx qed tajt, u meta ssir tafhom, jifieri kien hemm minnhom u kienu ħoroxe, kien hemm minnhom
we exchange gifts fil miliet. Kina minnom ġew id-dar tagħna, kina minnom morna d-dar tagħhom. Kina minnom intqajna u rġajna ntqajna. Hemm wieħed minnhom irid jgħinni fi proġett favur il-ħabsin. Issa da ġifieri kien jikteb kontrija għax jiena nitkellem favur ħutna li hemm fil-ħabs. Semmejna ċ-ċensura. Issa biex nagħti ftit ta' kuntest tal-min qed isegwi, kellna dik l-intervista famuża li kellna ma' Norman Lowell. U ħankun onest, ma tantx kien hemm xi ħafna kritika ma ftit li kellna kienu inti tajt pjattaforma il dan il-faxxist, estremist, razzist. U jiena nifhimha illi dan huwa kandidat bħal ħadd ieħor, estrem kemm hu estrem, għandu dritt jidher fuq il-medja daqs kemm għandu jidher kandidati mill-Labour u mill-Partit Nazzjonalista u partiti żgħar oħrajn. Meta inti kont host ja xara bank. L-ewwel inti ġieli intervistajtu il-Norman l-ewwel ma. Mela, ara. Żewġ tlieta affajt, mela ħana jgħidlek fuq diju, jgħidlek fuq ta' xara. Tlieta affajt, jiġifieri. L-ewwel qed iridu nħallu fil-libertà lil min irid jistiednu u l-min bħal għandu għadd soppardi ma jridx jistiednu. Mhux twaħlu multa. Għandhom kull dritt, għandhom jiena qed niraġa' ukoll program tiegħek u għandu dritt ma jistidnux jagħmilha ċara li ma jridux fil-bank. Inti għażilt li tistiednu, nirrispetta l-għażla li għamilt. It-tieni li meta jiġi hu minnu ġifieri, jekk jien illum niġi ngħidlek l-erezijiet, inti se tiċċallinġjani, ovvja, għax hekk tagħmel. Li kien importanti li tiċċallinġjah, mhux tħallih. U tri li tiddikjara kif għamilt int illi inti ma taqbilx. Mhux toqgħod tilaba ta' neutrali, għax neutrali kif għedna ma jeżistux. So, f'dak il-kuntest jiena nara hekk l-istorja. Apparti li kien importanti li jgħid affarijiet li qal dan Norman Lowell fil-programm tiegħek qal. Illi jekk ikun hemm xi ħadd mal-art li jkun OD, ġifieri bid-droga, jekk ikun hemm it-tifel tiegħek jew it-tifla, jew inti tziju għandek it-tziju u kulħadd għandu xi ħadd, ta' laqajnejk, issibel xi ħadd li għandu problema ta' droga. Sfortunatament dal-pajjiż id-droga splodiet. Jekk da tziju jew ħuk jew it-tifel tiegħek ikun mal-art, Norman Lowell jgħidlek ħallih mal-art. Ma taħdux l-isptar, ma tarax hemm, ħallih hemm. Mal-art, sajna, meta tismalda jajtek. U se tinfutal, u najt imma dabbi s-serjeta, apparti li jajt, kif taf, illi jaqbel ma t-mexxija ta' Adolf Hitler, unbelievable. Kif tista' tivvota għal xi ħadd, ma nistax nikkonċepija. Li jaqbel ma t-mexxija ta' Adolf Hitler. Li da ġifieri tafu x'għamel il-lut, il-gejs. Jgħid l-handikappati, jgħid l-handikappati, temmendi sifir, l-handikappati qed jgħidha Norman Lowell, illi jirid joqtolhom mhux qabel ta' u wara li jitwieldu. Meta tista' tinvutalu ġifieri. Issa aħna jgħidu l-verità. Hawn min jgħid imma x'fuq il-migranti kellu raġun. Kitba oħra x'kellu raġun. Mela hawn Malta għandna l-immigranti, hawn Malta għandna n-nies li l-gvern importa. Ħaddiema barranin. Ħaddiema mhux Maltin, jiena ma nżux il-kelma barranin, għax fiha l-kelma barra. Ħaddiema mhux Maltin, illi l-gvern importa 100,000 għal min ma jafx ġifieri u iktar hawn Malta. Ġifieri normal mellu mhux vera kellu raġun. Llum l-inqas darba li għandna migranti tafu għaliex hu għax qed jibagħthom lura l-gvern. Taf fejn qed jibagħthom hu ġo post fejn hemm il-gwerra. U ġo post se jiġu torturati, stuprati u maqtula. Mhux jien qed ngħidha l-Papa. Il-Papa qal lilna morru hemm mhux lilna lill-Ewropa u ħorġuhom minn hemm. Mela nibagħthom lura, tinsew xe tal-gvern mhux fismi u nispera li mhux fismek, ħalla tifla ta' 4 snin timut bilaġġ. Ċemplu jgħidulhom, tista' timma jimax kif jorridu daw imma b'rispett kollu. L-uxxin jisima, jien qed naħdem biex forsi nagħmlu la monument. Jiena fuq dal-punt jien ma nistax nifhem illi din il-ġlieda kollha kontra l-immigranti illegali. Meta fil-verità palmezz sewwa inti, aħna m'għandniex din il-problema. Jiena kont saqsejtu fuq infatti u weġibni billi semma l-immigranti illegali. U mhux illegali ma ndirizzax il-problema, ġifieri jien nixtieq nara eżattament xi pjan għandu Norman Lowell biex jikkun batt dan l-influss ta' ħaddiema li ġejjin barra minn Malta. Da meta saqsew li hemm xi ħadd tifel jew tifla sew da qed jerqu. Allulu x'tagħmel, allulu da mhux ftiegħek kienet programmja. Allulu da skemm imutu. Skemm imutu x'jiġifier. Ħallih jereq tifel jew tifla, di bis-serjetà. Jien ma nistax nifhem kif ikun hawn persuna waħda li tista' tivvutalu da raġel. Huwa raġel li xaf kif iċerret sfortunatament il-mibeda u
Però, having said that, għanti nemmen li għandu jiġi espost ta' dak li qed jgħid, ħalli bħallum inkun nista' ngħid x'inhu jgħid ħalli nafżhom in-nies. Ġieħ il-bambin, tivvutawlux dan raġel kif qed ngħidilkom, x'għad diġà xi kontrih, anzi. Però sta n-nies biex jagħmlu deċiżjoni huma jiena. Naturalment, le, żgur li d-deċiżjoni jagħmlu huma. Imma jiena nipprova ninformuhom għax forsi ma jafux, dan raġel x'jemmen u li għall ħares qatt taf kifek ikollu l-poter da, iħalli lit-tifel tiegħek mal-art bid-droga. Ora, jekk inti xi ħadd li mhux mill-maġġoranza jiggassjak, għaxek jemmen da, jemmen fit-tmexxija ta' Adolf Hitler. Jekk ikollok persuna b'diżabilità, tajjeb, anke joqtol qabel wara li titwieled, ja Madonna, kif tista' tivvuta? U li jgħid li ġej li ġew u l-emigranti mhux vera ġew m'għandux raġun, huma n-nies li mpurtajna sfortunatament. Nuża dil-kelma x'in-nies ma timpurtobx. Timporta merkanzija mela nies, imma fil-verità. ħafna drabi ħarisna lej dawn in-nies bħala merkanzija. Ħafna nies jgħidu li ħajvotawlu bħala protesta kontra s-sistema ta' żewġ partiti li naraw Malta. Jiena forsi nifhem il-fatt li trid tipprotesta kontra id-duopolija ta' żewġ partiti personalment. Imma ngħid jiena dawn m'hemmx alternattivi oħra minn-norm l-ewwel. Mhux ovvju. Le, m'żomm. Taħseb in-nies biex insaqsik, inti taħseb in-nies biex jipprotestaw il-vot tagħhom x'għandhom jagħmlu. Sena, mela, biex jiprotestaw il-vot tagħhom għandhom jipvotaw. Imma min jivvotaw? Minhem. Fl-opinjoni tiegħi jekk issaqsi lili, illum jien kieku ngħidilhom biex jivvutaw il-Partit Nazzjonalista llum ġieli qatt mod ieħor jien għaliex. Għaliex importanti ħafna li l-Labour ma jibqax ikollu dad-distakk. L-iktar ġifieri l-iktar għall-pajjiż u anke għall-Labour. Għax għaliex jiġralu lej. Il-Labour fejn taħseb li għadda minn din l-istorja ta' korruzzjoni, spiċċa l-iktar Prim Ministru popolari u li kellu daqshekk maġġoranza spiċċa kellu jirreżenja għaliex taħseb. Mhux għax kellhom il-voti daw erba' tiem ta' erba' tiem wara li telgħu fil-gvern b'dik il-maġġoranza ta' x'kienu qed jagħmlu. Jifsħu l-kontijiet il-Panama ta'. Niftakar Norman Vella qed jgħidha f'xara baqgħalwatt li kienet ixejjer. Daw kienu qed jiftehmu kif se jifsħu l-kontijiet fil-Panama. Għaliex? Għal kif raw dawk il-voti. Telatilhom għar-rashom wara erba' tiem. Għalhekk għamlet ħafna ħsara. Allura x'nagħmlu issa? Inkomplu nżidu iktar ħsara? Ejja nivvutaw f'dal-każ il-PN li biex iwarrab biex il-Labour jieħu għaxbu se jwarrab il-ħadd din l-elezzjoni. Kulħadd jibqa' kif inhu, imma biex jieħu skos ħalli jerġa' forsi mu llura lejn ir-roots, lejn l-idea li jkun soċjalista, mhux bil-paroli imma bil-fatti, ma nafx. Jekk issaqsi lili, ġifieri ngħidlek dejjem, jhom kellha jivvutaw lill-partiti l-oħrajn iż-żgħar. Ġifieri hemm il-partit ta' Sandra Gawċi hawn li qed tmexxi Sandra Gawċi, għalkemm ukoll kont magħha u ma qbilniex fuq ċertu affarijiet, però nammiraha u nammira lill-grupp tagħha tal-affarijiet li qed jagħmlu u jekk hawn xi ħadd li żgur mhux kontra l-partiti iż-żgħar huwa jien għax ilha kont fundatur tal-Alternattiva Demokratika, ġifieri m'istax inkun kontra. Però f'dal-mument partikolari naħseb li l-gvern għandu bżonn d-beżbiża serja u dik tista' tilu biss jekk tivvota u fl-opinjoni tiegħek tivvota l-PN. Min tammira li sieħ mill-politikanti li tara issa f'Malta, min taħseb li jirreżona li sieħ miegħek? Isni jekk qed insemmi dak u dik għax hemm ħafna ngħidlek ħaġa, onestament se ngħidilek. Fil-Parlament illum hemm grupp ta' deputati tal-PN u tal-Labour qed ngħid li huma validi ħafna. Għax hawn min jgħidu l-dogu vera xejn ta' mana l-perception hija hekk, jiġifieri hemm nies illi verament huma validi, verament jgħidu u jagħmlu affarijiet illi tammirhom u biex ngħidu kollox il-maġġoranza tagħhom mhumiex nies korrotti. Ma nirrealizzawhiex din, jiġifieri aħna grupp ta' nies żgħir. Issa sfortunatament li hemm li min qiegħed fil-gvern jalqajnejh għall-oħrajn li jkunu korrotti u probabbli jiddispjaċihom. Jien ċert pereżempju li Evarist Bartolo li jiena nirrispetta ħafna għaliex meta kien fl-edukazzjoni ipprova jċaqlaq l-affarijiet u he was hands-on għal min qiegħed jibqa' lura għax naf jiena għax provajt meta talabni għajntu wkoll. Imma Evarist Bartolo min jaf kemm jiddispjaċih li meta kien hemm l-elezzjoni, meta kien il-votazzjoni fuq Godrad mitzi vota favur tiegħu, min jaf illum kemm jixtider mill-kitba tiegħu. Sfortunatament irridu bdew nagħmluhom dal-affarijiet. You stand up to be counted. Le,
ديش بي ما تعمليش تفتح كونت البارا ما وتجي تايت لفتحتو هالفاميليا الناس فرصة ما يفوش وطيب نايدو يلو عالفي تفتح كونت سيكريت في البارا عش تكون سادحها الفلوس لما تستاش تسبيقا من في جبتو يكينا اللوم يقول لي اك فدقة واحدة مليون يورو عشان كل جبتهم بالخشيش طيب ومور البنك البنك سيعيدلو بالراجل دي من فاي جبتهم ويسان عيدلو نايدلو عش فوتيت عش خسلت الفلوس اللي تفسر اللي جبتهم يوم دروغي مش نكونو نافو من هاتمين يوم من الناس اللي ات يترافقاو الناس ات يقتلوهم يوم يسبلو يوحدو لهم الكليوي يو الفويت من داو وين كلها تنجبوهم الفلوس بيش يكونوا يعرفوا الناس من فاي يجوا الفلوس لمبات ريتنا على فيس هم بوجيهم وفي هم بوجيهم جو بانك سيغريت شكين البانك سيغريت البانما في قط ما كانوا زي يكشفوا بات كده هم ويهت أبدلهم الهار ديسك ما تتوهمش دي وهاري جاو مرتا الجورناليستي هم كشفوا هافنا ليس كل في كينت الرزن يو الناس ما دودنا برا في مالتا تمن منسترو ليش في داندو وما يرزنيا كيف افستاف وما يرزنيا نشتق نيلك دين الستوريا ينا السنة الأخرى كنت يا تيرازموس الهام الشور البولونيا وكان لها حنا بيب حبيب من التركية السا بالماتا فين التركية عندهم الاردوان وعندهم داون البروبليمي كلها وقتلهم الستوريا تا رازينكو تاير ويورجين فينك وسبيقا اوفيامت ما يفوش منهم وبديت نسبيقا لهم قالوا للكي كودين صارت التركية كانت تكون الكبار سكاندلو بوليتيكو في الستوريا تا بايزنا Pajjiżna moderni ġifieri. Ġifieri jiena ngħid, kif inħallu dawn l-affarijiet jsiru Malta? U mhux talli hekk tal-inħallu persuna parrażjenku tajjar illi jissetta tissemma li forsi terġa' tidħollura fil-grupp parlamentari Laburista. Issa jiena biex ngħidlek il-verità, xorta nemmen, l-ewwel qed nibda niddikjara l-pajjiż tiegħi jien Rażjenku tajjar. Kienet ħall-qormi u kienet is-sinku tal-qormi u jiena fl-elezzjoni tal-kunsilli, mhux tal-gvern ġifieri. Għax kif ma nistax tivvota Labour u tkun Laburist. Imma fil-Kunsilli kont invutajtilla ġifieri. U meta kienet sindku kienet qed tagħmel biċċa xogħol tajba u anke meta kienet deputat kienet taqlaf l-affarijiet. Pereżempju kienet l-unika waħda, jekk mhux l-unika ftit, illi kienet titkellem pereżempju fuq in-nies fil-ħabs. U kienet titkellem b'kuraġġ għax inti ma tkunx popolari meta semmi n-nies fil-ħabs palma jagħmel pereżempju Beppe Fena Kadami li jien għandi rispett kbir għalih. għal-impen tiegħu u li kien jitkellem meta kienu qed jiġu dawk l-atroċitajiet il-ħabs u di kienet ukoll titkellem u titkellem fuq li n-nies ta' droga m'għandhomx jispiċċaw il-ħabs, eċetera. Issa, mbagħad sar dak l-iżball mhux wieħed forsi u dik tali titħanżel u hekk ġieri ma nistax imbirikhom, bajis vera maġorda ma nistax imbirika. Però at the end of the day x'imkien qed ikun hemm struttura li m'hemmx. Li persuna li għadda minn din il-ħaġa kollha b'xi mod bħalma ngħidu li kulħadd għandu jkollu t-tieni u t-tielet ċans. Għaliex id-deputati huma min huma tajjeb m'għandu hemm deputati tal-PN nirreżenjaw fuq ċuċata akbar minn ta' ħafna ikbar jiġifieri qas għandhax taqsa. U dew għaliex m'għandhomx ikunu jerġgħu lura. Billi tliet affarijiet jiskużaw ruhom, iħallsu ta' affarijiet li allura xi jista' jkolli ser u jew ma serqux, tajjeb, u li jkun hemm board, mhux il-Labour u l-PN, imma board indipendenti li meta jistudja l-każ, iva jgħid iva, din issaw intuha ċans ieħor, dan issaw intuh ċans. Mela Peppi l-aħħar żewġ mistoqsijiet li għandi nsaqsik, meta tħares lejn pajjiżna nagħlum, u mhux bħall-affarijiet li tara biss, anke affarijiet preżenti fis-soċjetà tagħna, għax forsi fuq dal-programm għandi tendenza forsi maqdar ftit, imma wkoll ħafna nuri sabiħ ta' Malta. X'taħseb illi huma l-isbaħ karatteristiċi ta' pajjiżna? Naħseb li s'issa u nemmen illi jekk nikkultivaw din se tibqa' għandna idea ta' solidarjetà. Jiġifieri ma naħsibx li hawn xi ħadd lest iħalli xi ħadd li jkun bil-ġuħ. Ma naħsibx li hawn xi ħadd illi lest li jħalli jekk ikun jafu jista' jgħin b'xi mod u jekk tidduna anke mill-ġabriet li jsiru. Anka mill-impenn, pereżempju, hemm ħafna imorru l-missjoni taf inti naħseb kemm taf żgħażagħ li ħallew u marru l-missjoni, ħallsu minn butom, jieħdu l-lif sena lif u jmorru jagħmluha man-nies fil-missjoni. Iġri dik naħseb karatteristika li naħseb qiegħda ġo fina. U naħseb li niddefenduha u dik hija ġaġa sabiħa ġifieri lis-solidarjetà. F'Malta għadna niċċelebrawha.
ما نعرفش ما انħoss اللي ما من من لامونتانيس اللي ċempluli كل يوم يعني ċempluli ويقيدو لي اسم عشاو دي المرا عشاو دي الراجل عشاو دي السويت ريقت او تبدا تندون اللي الناس هتخصو او دي الكلب وكل جفري مش بنيت من بيس الكلب لبقى انا عايز بيش نقضو عالتنتي ما نبدأوش نترطاو لانمالي وننساو البني ادم نقصد ديك هي كاركتيرستيكا عندها حفنة امباتية اللي عندها حفنة امباتية ولي وبتيا جنوينة جفيري ما نديش دوبيو لي ديك هي حاجة وانكا برزيبي فوق الميجرانتي جفيري فيرا نقضو انجلوبال من نقضو برو بقى شيرت يم برزيبي ناف سولداتي اللي يشولهم لفاريت ولا يكونوا سالفاهم يكونوا يريدوا يربوهم اتفال جفيري ديك توريكو جفيري سولداتي اللي سوبوس يعتب بيش يحارس التريتوري ودا الخفنا ثم بمباستيجيتا اما في الفريتا داك السولدات عنده قلب واتي وحسيب داك البيبي داك التربية داك التفلة وداك التفل يشولهم لفاريت اللي عندهم زون so نخسب اللي داك الهاجة ادا جوفينا ويلا ما نتلفويش عشي هي كاركترستيكا فيرا سابيها اتي دي هاجة هي اللي at the end of the day مالتا كيكو يحسرا مش عشاو دال كرينيت كلها عمين سيريا دي تال كرينيت تاكي لو هاتت يعمل الفيلم قال ما وقفني الفيلم يا عش كل متى دي ما يكون متى دي الفيلم يا يكون هم كرين السيريا تعاليك إسا فورسي إسا جيرات ما خاناي لك ما خدش بكبيرة ما خدش بكبيرة جبيري ووهي عطاي لو مراو ده شو عهو ديش عهو ديش هم كرينيت ناسا بكتار من مالتا لو سفورتو لا تامن تو جبيني متى تبدا تارا دال أفاريل همك تبدا تنكويت عش il-pajis tiġawa zaħir. U għaxħan għajlek, il-ambjent għandu xieqsam ukoll ma' l-kapitalizmu, xieġifiri. L-ambjent meta nfottuħ, nfottuħ għal-ħaddiema. Għalix, għax il-ħaddiema mandom xieċċans, imorru bil-boat, fil-weekend, tajjeb, jisifru kull xar xarej, u jihdu pjaċir ġol għal-pi u ġal-affetu jaraw, u tfal taħħom et jihdu pjaċir. Il-ħaddiema rrit jibqa, ikkakmat. بالبنيولي اللوم لقص جفيري الشمس ما تطلع الكل خاتم هذا اتفهم جفيري أرى شفلتا جفيري عندك الكابيتاليست يعمل الفلوس من فوق دار الهديمة وبدأوك الفلوس يستايمور يقودي ويروفينا للبايز أرى كان مكزيري البتشاشو ولا جفيري ولا كان نجلدو للكابيتاليزم أنا نجلدو لأش الكابيتاليزم هو سير جوتشك لخار من ساقسيه لشتاقين ساقسيك Ovvjament ħafna żgħażagħ jsegwu dan il-programm. Allura palma semmejna fil-bidu fuq l-attiviżmu llum il-ġurnata forsi ninnota ċertu apatija fl-attiviżmu li forsi ġejja mill-politika u qed testendi għall-attiviżmu wkoll. X'messaġġ tixtieq tgħaddi liż-żgħażagħ biex forsi tħajjarhom ikunu attivi fis-soċjetà? Jiena naħseb illi meta naqra pereżempju li 70% taż-żgħażagħ mhumiex kuntenti tinkwetani. Li jridu jmorru barra mill-pajjiż u jemigraw hemm mhux imorru jerġgħu jiġu, jmorru għall-kol. Vera tinkwetani l-ewwel nett għax ma nixtiex iż-żgħażagħ jitilqu minn hawn saf u t-tieni nett il-problema ta' brain drain. Jiġifieri li aħna qed nitilfu nies tajbin biex imorru pajjiżi oħra għax huma mdejqin hawn Malta isemmu l-ambjent, eċetera, traffiku, insomma. Jiġifieri jiena nappellalhom biex naf li qed inkun tannejk tal se ngħidek, imma se ngħidha. اللي ما يتلقوش يبقاو عاو ويدخلوا في الاستاسيونيات يدخلوا في البارتيتي يدخلوا في العقديت ويبدلوا اي نم بليف من اللي تستاد بدل يتشوشات تنايد الكونتا دالاخر عشان بوجي فوق مئات نزان بوجي فوق الميدا تجاهت امو لرويه فان والسند كو كان لو يمور يعمل انترفيستا تال بيلتو وتال او جمبلو الجروب تانيسي عملو يردو عملو بروتستا اخرى you know شو بوستيت اخرى Iġifieri inti tista' tieħu sehem u jibnidlu l-affarijiet. Iva jinbidlu l-affarijiet. Għax dan li jgħidu jew mhux kollox jibqa' l-istess, mhux vera, ġifieri kollox jibqa' l-istess. Mill-li ħares kollox baqa' l-istess, jinbidlu l-affarijiet. Imma trid tkun ġifieri l-aħħar ħaġa li se ngħidlek hija l-ħabs. Tliet snin ilu l-ħabs kien immexxi mill-faxxiżmu. Min faxxiżmu kbir tajjeb. U niftakar jiena u Endru Azzopardi u oħrajn ġurnalisti kienu jgħidulna u għal xejn ħieta, għal xejn għax dak hemm se jibqa' u minnhom se tneħħuh u kien ikolna teddit u kien ikolna eċetera. U niftakar konna nkunu qed ngħidu jien u Endru ġiri għandna nixnifqu hi għax issa saret
u għeddak at that point najdu leħ, mussanif, u għana neġaw il-qumu u inkomplu. U xġara, madux jem id-direttu, telqu dawk il-nis li kienu li għal-minu l-maġġorat taħħom taħtmi, l-lum il-ħabs għal-kem muħiex l-ideali, kompert ma kif kien, l-lum il-ħabs sar uman, immesċi mid-direttur u minn-nisim ta' madwaru li huma nis umani għal-menu. Illi ma ċem nis jolbtu għom massiġu, ma ċem nis daħlu l-roverver maħalqu, ma ċem nis nezzaw, daw kolla ħarġu ġifiri. Il-qorti għalet jienet nemmen il-minet jajdom, mux li jilek. Dam il-ħames li belli telefon, il-ħamsa. Għallu mara tfajla, nezzaw bil-qal titta taħt. U juqdu jitnejku bija ġoċella. U kif tajċa ħagġa jizidu l-ġranet li titta melem ġew solitri konfajment, jivi toħroġ darba. Kull 24 sija taħroġ sija minn 24 sija. Taf kif? Dan raġel, per eżempju, instabħati mill-qorti kostituzzjonali li tratta priġunier b'mod inuman u degradanti. Instabħati, Madonna. Terribli. U għallu l-qorti il-kastik li tajtu lil da, kastik oxxen li ta, ma tajtulu xa meċaġa ħażina, tajtulu fil-sentenza tnikwota. Għaliex il-tfajla tiegħu marret ġoxara bank titkellem fuq il-ħabs. Ara xarru każa. Jinstabħati da u x'jiġri wara li jitla jituh promotion. Jagħtuh iktar paga, sewwa dejjem, jiġifieri minn kisser żewġ statwi weħel il-ħabs, qed il-ħabs. U minn ikisser in-nies intuh promotion. U ma tieħloġ il-gvern jagħmel din kampanja Malta ġusta. Kont se ngħidlu x'inhu ġust. Grazie ħafna Peppi, verament napprezzaw. Vera ħadd gost. Li aċċettajt. Grazie ħafna. Komplu segu l-opinjoni.